Bejn Jannar u April li għadda, is-settur turistiku qawċi mar aħjar meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Dan jirriżulta minn stħarriġ li għamlet l-Assoċjazzjoni Qawċija għat-Turiżmu, il-GTA, flimkien mal-istabbilimenti li jagħmlu parti mis-settur turistiku f'Għawdex. Minn dan l-istħarriġ tal-GTA ħareġ kif 60% tal-istabbilimenti qalu li l-perjodu tal-għajt ta' din is-sena kien aħjar minn tas-sena li għaddiet. 53% tal-istabbilimenti qawċin irrappurtaw li kellhom iżjed suq meta mqabbel ma' Jannar u April tas-sena li għaddiet. F'dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif 57% tan-negozji qawċin kellhom iżjed turisti meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Qawċija tat-Turiżmu Joe Muscat qal li dan l-istħarriġ juri li s-settur turistiku qawċi qed jirkupra. Huwa servej li wera wkoll l-ewwel 4 xhur ta' din is-sena kienu ferm aħjar mill-4 xhur l-ewwel 4 xhur tas-sena 2021. Ġifieri qegħdin nitkellmu fuq il-perjodu Jannar sa' April. U dan huwa ta' awgurju għaliex jidher li s-sena li qegħdin fiha 2022 se tkun ukoll is-sena ta' l-irkupru għal din l-industrija li tant batiet mill-pandemija.